Fiċ-Ċina ġie ffirmat ftehim bejn Malta u ċ-Ċina stess li jkopri perjodu ta' 4 snin u li jwassal għall-2018 meta Malta ser tospita t-titlu Ewropew ta' Belt Kapitali tal-Kultura. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għall-Kultura José Herrera wara żjara tiegħu fiċ-Ċina u ċ-Ċili. Is-Segretarju Parlamentari José Herrera stqar li dan il-ftehim huwa xhieda tal-fiduċja li pajjiżi barranin qed jagħtu lill-kultura Maltija. Huwa qal li jistenna li b'Valletta 18 it-turiżmu f'pajjiżna jiżdied b'20% kif jiġri f'kull belt Ewropea li tingħata titlu ta' Belt Kapitali tal-Kultura. Permezz ta' dan il-ftehim ta' kooperazzjoni Malta u ċ-Ċina qablu li jaħdmu fuq 7 oqsma differenti li huma l-iskambju kulturali ta' arti u kultura, il-preservazzjoni u l-konservazzjoni tal-wirt kulturali, il-politika audiovisiva, il-kunsilli lokali b'aġenda kulturali u l-Valletta 18. Il-ftehim jinkludi wkoll proposti konkreti bħala skambji kulturali bejn artisti Maltin u Ċiniżi. Sar ukoll qbil li jkunu organizzati seminars li jkunu miftuħa l-istudenti u għall-akkademiċi biex tkompli titkattar l-arti letterarja. Is-Segretarju Parlamentari José Herrera ħabbar ukoll li l-Powerhouse Antika se tiġi konvertita f'Mużew tal-Arti Kontemporanja u stqar li dan il-ftehim kulturali jfisser ħafna għal Malta. Sa tejna ħafna f'dik li hija outreach kulturali, ma nqpawx l-idea hi li nagħtu spazju lill-artisti tagħna ma jqpawx biss jaħdmu mentalità insulari, ġifieri f'gżira ma jkollhom l-opportunità jaraw x'inhi l-arti kreattiva anke lil minn xtutna. Preżenti għall-konferenza kien hemm iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 18 Jason Mikallef li ħasem fid-diskussjonijiet li l-Gvern Malti kellu maċ-Ċina u kien mistieden ukoll għaċ-ċerimonja tal-ftuħ tal-Kapitali tal-Kultura għal din is-sena Riga fil-Latvja. Huwa ħabbar li għaddej ix-xogħol flimkien mal-privat biex tiġi organizzata l-Malta Fashion Week fil-Belt Valletta u li apparti dan se jkun hemm ukoll il-Valletta Green Festival biex iqajjem aktar kuxjenza ambjentali. Barra minn hekk waqt iż-żjara li Jason Mikallef għamel f'Riga saru wkoll diskussjonijiet mad-delegazzjonijiet tal-Kapitali Ewropej tal-Kultura għall-4 snin li ġejjin fosthom ma' dawk Ċipriotti u tal-Varden fl-Olanda li se jkunu sħab tal-Kapitali Valletta 18. Intant aktar tard din is-sena l-Gvern Ċiniż se jkun qed jibgħat ta' artisti b'talent biex jaqsmu l-ħiliet tagħhom ma' artisti Maltin. Barra minn hekk Maltin ser ikunu qed jipparteċipaw fil-Fier Internazzjonali tal-Kreattività li ser issir aktar il-qudiem.